Wara l-konsultazzjoni wiesa li saret ma' daw kollha involuti, ġew ippreżentati l-emendi skontat ta' rakkomandazzjonijiet li saru brabta mal-att dwar ir-rimi u ġbir ta' skart fil-Belt Valletta. Emendi li juru li ntlaqgħu s-suġġerimenti li saru mir-residenti, negozji, il-Kunsill Lokali, il-GRTU u l-Awtorità l-Ambjent u r-Riżorsi. Il-liġi qed tipproponi żewġ ħinijiet għal ġbir ta' skar domestiku fil-belt li se jsir bejn is-7 u 8:30 ta' filgħodu u bejn it-3 ta' wara nofsinhar u l-5 ta' wara nofsinhar għal skart f'partijiet residenzjali. Dan fil-waqt li l-ġbir ta' skart kummerċjali se jsir bejn it-3 ta' wara nofsinhar u l-5 u bejn nofs il-lejl u 3 ta' filgħodu. Il-liġi l-ġdida qed isiġi wkoll x'tip u x'daqs ta' vetturi għandhom jidħlu l-belt biex jiġbru l-iskart fosthom vetturi li jaħdmu bil-gass jew bl-elettriku. Min barra d-differenza fid-daqs, il-vetturi użati għal ġbir ta' skart kummerċjali mhux se jkunu magħmra b'mekkaniżmu li jaffeċ l-iskart minħabba l-inkonvenjent ta' rwejjaħ li jistgħu jikkawżaw lil kull min ikun f'żona kummerċjali. Is-Segretarju Parlamentari għal Protezzjoni tal-Konsumatur u Valletta 2018, Deo De Battista, qal li dan l-att se jservi wkoll bħala eżempju għal bliet u rħul oħrajn. Sa kif ħatolqot il-Malta, dan ħajkun qafas jew pilot study u fl-istess ħin bliet u rħul oħrajn jistgħu jemitawna u skont il-bżonnijiet tagħhom jaraw kif jinkludu daw fil-ħinijiet. L-iskop tagħna huwa li namlu l-Malta, namlu l-Belt Valletta iktar nadifa, mhux l-iskop tagħna li nimmultaw in-nies jew biex namlu xi gwadan finanzjarju minnu. Dan l-att għandu perjodu ta' 6 ġimgħat sakemm jiġi implementat sabiex ir-residenti u n-negozjanti fil-Belt Valletta jedukaw ruhom aktar dwar ir-regolamenti l-ġodda.